It-tlieta filgħodu kompla jinstema' l-każ tal-Vitals kont l-inkjesta tal-Maġistrat Gabriella Vella fil-konfront ta' 15-il persuna oħra u kumpaniji fosthom Mister Chris Fernu u l-Professur Edward Cicluna fil-fattu li s-seduta komplet il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-konfront tal-imputati quddiem il-Maġistrat Lenert Caruana. L-akkużi xprunati mill-inkjesta dwar il-konċessjoni ta' 3 sptarijiet lokali jinkludu fost oħrajn it-twettieq ta' frodi u ħasil ta' flus f'dan ir-rigward. L-ewwel persuna li ttella jexed kien l-Awditur Ġenerali Charles Degwara u spjega kif l-uffiċċju tiegħu ħareġ 3 rapporti dwar il-każ tal-Vitals, rapporti li trattaw minn skat tal-proċess ta' tendering sakemm immaterjalizzat il-konċessjoni u li ffukaw fuq il-prinċipju ta' governanza tajba fosthom fuq proċeduri u l-użu ta' riżorsi. Degwara spjegaw ukoll kif il-fatt li MOU kien ġie firmat 5 xhur qabel ir-Request for Proposals jew l-RFP ma kienx aċċettabbli. Spjega kif l-evalwazzjoni kienet saret minn Proġett Malta filwaqt li n-negozjati u l-kontratti ma' Vitals saru mill-Ministeru għat-Turiżmu. L-Avukat Ġenerali ġie mistoqsi min kienu l-avukati tal-Gvern fl-istadju tal-RFP iżda ma setax iwieġeb dwar dan għax ma kellux tal-informazzjoni fuqu. Il-Maġistrat Caruana tenna li x-xut għandu jieħu nota ta' dawn il-mistoqsijiet biex jerġa' jexed dwarhom. Quddiem mistoqsijiet mill-Avukat Franco De Bono, l-Awditur Ġenerali għal aktar minn darba tenna li mir-rapporti li saru ma nstabet l-ebda irregolarità li tmiss mal-eks segretarju permanenti fil-Ministeru għall-Finanzi Alfred Camilleri li wkoll kien kooperattiv ħafna meta ntalab kull informazzjoni mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali. Tenna wkoll is-Sur Camilleri wara li kien ħareġ ir-rapport kien għamel kuntatt miegħu għax ħass li fuq din il-materja kellu jiġi intervistat. Xed ukoll l-eks Surġent Sean Spiteri fejn spjega li ngħata istruzzjonijiet mill-Ispetturent Nixerri biex imur quddiem ir-residenza tal-Avukat Kevin Degwara b'mandat ta' tfittxija mill-Maġistrat Gabriella Vella dan flimkien uffiċjal ieħor u esperta barranija. Hawn ix-xhud ġie mistoqsi wkoll mill-Avukat Franco De Bono dwar dan il-mandat u d-distinzjoni bejn ir-residenza ta' Kevin Degwara u l-uffiċċju tal-kumpanija li għajjat il-mandat imsemmi. Spiteri spjega li dakinhar waqqaf lil Degwara waqt li ħareġ mill-garaxx u ntalab jagħti il-mowbajl tiegħu dan wara li ppreżentalu l-mandat ta' tfittxija madankollu Spiteri qal li mhux ċert jekk qarax id-drittijiet lil Degwara. Fil-fatt ġie mitlub jaqra l-mandat ta' tfittxija li ħareġ u kif dan jordna tfittxija fil-kumpanija DF Consultancy Services Limited u kull indirizz relatat magħha inkluż ir-residenza personali ta' Degwara. Spiteri spjega kif dak iż-żmien ma kienx jaf li DF Advocates u DF Consultancy Services huma żewġ entitajiet legali separati. Sa dan it-tant Louis Boħaġar mill-Jobs Plus xed dwar Bradley Gatt u provda d-dettalji tiegħu tal-impjieg mill-2008 sal-lum fosthom ma' DF Advocates u DF Consultancy Services Limited. Franklin Kalleja mir-Reġistru tal-Qorti Kriminali fuq il-pedana tax-xhieda ippreżenta lista ta' esperti li assistew l-inkjesta bl-avukati tad-difiża jinnotaw li dawn mhux kollha kienu preżenti hawn ġie spjegat li l-lista kienet ippreparata mid-Dipartiment tal-Ġustizzja. Il-qorti qalet li rat in-nota tad-difiża li tindika lista ta' 40 xhud li jeħtieġ jinstemaw waqt li ċaħdet referenza kostituzzjonali li ntalbet f'seduta preċedenti. Il-Maġistrat Lenert Caruana propona li dawn jitqasmu fuq 4 seduti fejn indika li għandhom jinstemaw 10 xhieda fit-8, l-10, 11 u 16 ta' Lulju fid-9 ta' filgħodu. Spjega wkoll li fis-17 ta' Lulju se jkun qed jisma' sottomissjonijiet fuq il-prima faċe bid-digriet rigward l-istess proċedura mistenni jingħata fis-seduta tal-24 ta' Lulju. Hekk kif il-qorti ma laqgħatx talba biex id-difiża tella fuq il-pedana tax-xhieda membri mill-prosekuzzjoni biex jiġġustifikaw talbiet tal-freezing order, id-difiża permezz ta' numru ta' avukati argumentat kontra dan. Brabta ma' dan l-Ispettur Wayne Rodney Borch tenna li ma kien hemm ebda problema jew indikazzjoni ta' problema brabta mal-attendenza tal-imputati għas-seduta. Il-Maġistrat Caruana tenna li d-digriet dwar din il-materja se jingħata fis-seduta li jmiss.